Kienet deċiżjoni ġimgħat qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali li tat lil Tonio Fenek il-jett li jixtri t-tieni karozza. Tiżvela dan il-Gazzetta Kulħadd li tispjega kif f'ċirkolari tal-ewwel ta' frar 2013 jidher dettalli ma kienx hemm fl-istess ċirkolari tal-elezzjoni ta' qabel, jiġifieri fl-2008. Iċ-ċirkolari mibgħuta lis-segretarji permanenti tfakkar li l-assi tal-gvern bħal mobiles, laptops u affarijiet oħra użati mill-ministri, segretarji parlamentari u staff fis-segretarjati privati għandhom jingħataw lura sakemm ma jinżammux skont kif indikat fl-istess ċirkolari. Li hemm differenti bejn iċ-ċirkolari tal-2008 u l-2013 hi li f'tal-aħħar tiżdied il-possibilità ta' xiri tat-tieni karozza minn ministri u segretarji parlamentari. Dan bi prezz maħdum miċ-ċivil skont proċedura stabbilita wkoll f'dik l-istess kampanja elettorali. Sistema li ppermettiet li b'inqas minn 2000 euro Tonio Fenek jixtri din il-karozza li ftit snin qabel inxtrat minn flus il-poplu għal 25,000 euro. Karozza li mbagħad prova jbieħħa u minnha jaqla ma' 6,000 euro.